Il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista kompla jintensifika fl-aħħar sigħat fi żvilupp ieħor wara li l-kap tal-Partit Bernard Grech u l-eks kap Adrian Delija fetħula kontra xulxin. Fil-ġlieda bejn iż-żewġ fazzjonijiet fid-Dar Ċentrali issa ingħaqad l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia li qabeż għal Adrian Delija fid-dawl tal-attakk li sar fuqu mill-kap attwali. F'intervista li poġġalija mas-sit Lavin Malta, Bernard Grech f'tentattiv li jiżuffjetta u jnaqqas il-profil ta' Delija qal li bħalissa ma hemm l-ebda deputati nazzjonalisti li qed jippruvaw jeħilsu mill-kap billi jmorru għand il-President. Naħseb taqbel miegħi li l-partit f'dak l-aspett huwa ħafna aħjar milli kien senti u nofsilu, inti taf fl-ima stat u x'kien għaddej mill-partit. Is it better than it was 2.5 years ago? Għandek id-dubju? Qed nistaqsi xi ħadd għand il-President biex jipprova jbiddel il-kap tiegħu? Kien dan il-kumment li għal reazzjoni mill-eks kap Adrian Delija li sostna li mhux ġust li Grech jifraħ għax lilu ma tradewħx. U rrimarka wkoll li d-dikjerazzjoni tal-kap hija disrispett lejn il-kunsillieri tal-partit u fakkar li hu baqa' lejali. Issa daħal fil-battibekk ukoll l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia li laqa l-attakk fil-konfront tal-eks kap mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti fuq Facebook, Mario Gallia indirizza direttament lil-kap u kiteb li l-fatt li d-deputati tiegħu ma jmorrux għand il-President ma jfissirx li kuntenti bih. Intant, Mario Gallia kompla wkoll mal-ġlied li domina bejn partitarji miż-żewġ fazzjonijiet fid-Dar Ċentrali taħt reazzjoni ta' Adrian Delija fuq Facebook. Lil-persuna partikolari, Mario Gallia għalila li Bernard Grech ma qalax swat tal-partit għaliex lanqas biss kien tesserat qabel ma ddeċieda li jsir kap. Insinwa wkoll li hemm min qed juża l-partit għall-interessi personali tiegħu. Gallia rtira l-kandidatura tiegħu minn mal-Partit Nazzjonalista fl-ewwel jum tal-kampanja tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Huwa kien sostna li nies qrib it-tmexxija ta' Bernard Grech għamlulu ħajtu infern. F'intervista separata b'reazzjoni għall-allegazzjonijiet li kien għamel, Mario Gallia deskriva s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista bħala waħda tossika. Situazzjoni fil-Partit Nazzjonalista sfortunatament fl-aħħar snin kienet tossika. U l-lum nħossni relieved illi tlaqt. Anki fizikament u mentalment nħossni ħafna ħjar illi tlaqt.